Il-Fondazzjoni Inspire u l-Fondazzjoni Richmod nedew pjattaforma online magħrufa bħala Know Your Rights sabiex persuni b'diżabilità kif ukoll dawk li jieħdu ħsiebhom ikollhom aktar aċċess sabiex jeżerċitaw id-drittijiet tagħhom. F'dan is-sit online il-persuni b'diżabilità għandhom it-tweġiba għal 78 mistoqsija dwar bosta servizzi li jistgħu jibbenefikaw minnhom fosthom dak ta' Learning Support Educator. Mawan News, il-kap eżekuttiv ta' Inspire Foundation Antonello Gauci qal li dan is-sit online ser iservi ta' għajnuna ferm fil-ħajja ta' kuljum ta' dawn in-nies għax jagħti tweġiba lil għexieren ta' mistoqsijiet li jkollhom il-persuni b'diżabilità u qrabathom fosthom dwar il-benefiċċji soċjali li huma intitolati għalihom. Know Your Rights hija website li fija ħassib numru ta' mistoqsijiet u risposti għalihom biex jgħinu dawk in-nies kollha li għandhom x'jaqsmu ma' nies b'disabilità kif ukoll in-nies b'disabilità ħalli jfittxu r-risposti għad-domandi tagħhom. Spjega li dawn il-mistoqsijiet u tweġibiet faslu wara riċerka delikata u estensiva li saret is-sena li għaddiet f'diversi oqsma fosthom l-edukazzjoni, ix-xogħol, il-kura, l-isports, l-aċċess għal benefiċċji soċjali u l-ġustizzja. Il-proġett beda f'April tas-sena li għadda u saru n-numru ta' laqat u konsultazzjonijiet ma' kull persuna li għandha x'taqsam man nies b'disabilità. Kien hemm riċerka għaddejja kontinwa u naturalment issa li ħan illonċaw din il-website Know Your Rights wieħed jista' jsib ir-riżultat ta' dir-riċerka kollha. Is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità Antnia Ġusteċelis laqgħu faħħar bisħieħ ir-riċerka li saret biex eventwalment setgħu jiġu żviluppati mistoqsijiet ta' dan it-tip. Temm jgħid li studji bħal dawn qed jimlew il-vojt li kellna f'dan il-qasam. Il-proġett huwa kofinanzjat mill-iskema Proġetti Għaqdiet tal-Volontarjat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.